Min nhar it-tlieta li ġej se jibda tqassim tad-dokumenti tal-vot bib dan hekk kif it-tnejn il-Kummissjoni Elettorali se tgħaddi d-dokumenti tal-vot kollha lill-Pulizija. It-tqassim tad-dokumenti tal-vot għall-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju li ġej se jsir kollu mill-Pulizija, ġeneralment fil-preżenza ta' rappreżentanti miż-żewġ partiti. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt qal li t-tqassim se jsir mit-2 sal-Ħadd. Il-ħinijiet ta' tqassim ħajkun mit-8 ta' filgħodu sas-sija ta' nofsinhar u bagħad ikompli mit-3 ta' nofsinhar sad-9 ta' filgħaxija. Importanti li f'kull residenza jkun hemm persuna adulta sabiex tkun tista' tilqa' d-dokumenti tal-votazzjoni. It-tqassim bib fl-istess toroq se jsir għal diversi drabi. Ovvjament ħajamel rotta l-ewwel rotta. Kif il-estim dik ir-rotta jarġa' ħajdur l-istess triqat sabiex jarġa' it-tieni attempt u t-tielet attempt. It-tqassim bib se jibqa' għaddej sal-Ħadd 5 ta' Mejju. Wara dak l-istadju mbagħad ikun hemm fażi oħra. Mbagħad ikun hemm il-fażi fejn persuna tkun tista' tmur tiġbor personalment id-dokument tal-votazzjoni mill-asta tal-pulizija tal-lokal fejn irreġistrata. Kull persuna eleġibbli li tivvota se tirċievi żewġ dokumenti tal-vot, dak tal-Parlament Ewropew li se jkun bil-kulur gris filwaqt li tal-Kunsill li se jkun kannella. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.